li huwa kap eżekuttiv tal-Awtorità dwar il-Gaming li fil-katt ikkummissjonat dan l-istudju u Kane Said mill-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli nsemmilkom, sinjuri. Heathcliff, 128 miljun euro mill-awba fl-2017, ċifra għolja. ċifra għolja, Karl, però mhix ċifra allarmanti, jekk tħares ukoll lejn iċ-ċifra li kienet imħabbra sentejn ilu dan it-tieni darba li għamilna dan il-rapport, dan is-survey, pratikament kien hemm varjazzjoni ta' 3 miljun jekk ma jsejżbal. Sewa. Nistgħu ngħidu li minn survey għal ieħor baqgħu quite in line. Kien hemm vera żieda, però mbagħad tikkonsidra wkoll li żieda fil-popolazzjoni. Allura bħala figura mhux allarmanti. Aħna li nħarsu wkoll, però huwa li dak il-perċentwal li semmejt anke inti fil-bidu ċennajt għalih il-1 to 2% illi huma n-nies illi huma stqarrew illi għandhom il-vizzju. Mhux eżattament stqarrew li għandhom il-vizzju, però qalu li isma' fit-2017 ħassew illi kien hemm drabi fejn jew labu aktar mill-li kienu jaffordjaw biex ngħidu hekk jew kellha inħolqulhom problemi soċjali. U aħna lura hekk li nħarsu kif ukoll ovvjament flimkien ma' Kane u Responsible Gaming Foundation huwa illi għalkemm il-maġġoranza tan-nies għax inti ovvjament meta tajt 1 to 2% mela l-kumplament ma kellhomx stqarrew li ma kellhomx problemi. Allura rridu fil-waqt illi ovvjament ninnotaw li l-maġġoranza tan-nies jirnexxielhom ikollhom jużaw din it-tip ta' industrija jilagħbu mingħajr ma jkollhom problema. Hemm 1 to 2% li jista' jkollhom problema. Allura aħna ma rridux ninsew mill-daw għax aħna nafu li wara dawn in-nies hemm familji u wara dawn il-familji jista' jkun li jkun hemm problemi. Allura importanti ħafna li aħna anke din ir-riċerka jisna xi kultant meta nsemmu din l-industrija nitkellmu ħafna fuq l-aspett ekonomiku, huwa importanti. Però rapport bħal dan jisna nuru wkoll li aħna isma' fajn l-aspett ekonomiku importanti, però mhux biss aħna qegħdin nħarsu li dawn il-1 li għandhom problema u flimkien mal-Responsible Gaming Foundation li jista' forsi anke Kane jagħti daqsxejn update fuqha, titfassal action plan u inizjattivi fuq kif nistgħu ngħinhom il dawn in-nies. Mela Kane, merħba l-programm, x'inhi l-pożizzjoni attwali tagħkom bħala il-Fondazzjoni tal-Lob għall-Lob Responsabbli? Kif qal tajjeb is-Sur Farrugia, l-istħarriġ qed juri li 1% sa 2% qegħdin jirrapportaw tendenzi li wassal għal-vizzju tal-lob. Issa aħna qegħdin nitkellmu fuq bracket ta' jekk ma nista' żball bejn 1900 u 3800 persuna li qegħdin fil-medja Ewropea. Xejn allarmanti imma dawn huma nies li fosthom qegħdin jieħdu l-għajnuna u hemm oħrajn li jridu jiġu koperti mill-għajnuna tagħna. Aħna l-lob qed jitkellmu l-lottu, qed jitkellmu kaxxi tal-lob, bil-Malti lob tal-azzarda. Sew. Ekku, bħala fondazzjoni aħna ndur l-iskejjel ta' Malta Għawdex, ndur l-istudenti ta' raba sena primarja, għaliex nemnu li l-problema tal-vizzju tal-lob tittiġi ittekiljata mill-età tenera. Irridu nkunu hemm għat-tfal tagħna u għal-persuni vulnerabbli għal-vizzju tal-lob. Indur l-iskejjel ta' Malta Għawdex permezz tal-maskot tagħna ċipi u nagħlmuhom x'inhu l-lob responsabbli, x'inhi ċ-ċittadinanza online, kunċetti oħrajn bħal ħin. L-importanza tal-ħin tal-istudenti tagħna li jaraw kif qattaw b'mod sew. Hawnhekk nixtieq nagħmel referenza wkoll mhux l-itfal tagħna biss kif indur l-iskejjel ta' Malta Għawdex, imma wkoll il-ġenituri biex kemm jista' jkun inżommu daqsxejn għajnejna miftuħin li ħinijiet twal fuq il-kompjuter. Llum il-ġurnata tant saret easy, faċli li t-tfal tagħna permezz tal-mobile li inkopruhom lil daw it-tfal nqogħdu attenti għalihom u nżommu għajnina miftuħin biex it-tieqa tal-vizzju ma nibdewx imbexxuha bil-mod il-mod. L-lob responsabbli x'inhu eżatt? L-lob responsabbli jiena nħobb niddeskrivih bħal meta ikollok dik il-linja tal-kontroll. Il-linja tal-kontroll kemm ta' ħin u kemm ta' budget finanzjarju. Meta inti aħna maħniex bħala fondazzjoni maħniex kontra il-lob rikreattiv ta' divertiment. Sakemm dik l-attività ma tkunx qed twassal għal vizzju. Persuna dejjem għandha timxi mal-linja tal-kontroll, hekk kif tinqabes ftit dik il-linja tal-kontroll inti tkun qed nerġa' nirrepeti tbexxaq daqsxejn dik it-tieqa għal vizzju li tant sar pjaga fis-soċjetà tagħna. Sewa, mela, direttur, nistennew nisimgħu il-Gordon Cordina kjożbok fil-kummenti li ta' ftit wara l-konferenza tal-aħbarijiet fejn kienet pubblikata issa dan l-istħarriġ u dettalji dwaru.
minn dan is-survey sibna illi madwar 53% tal-popolazzjoni illi għandha l-età li tilab fil-fatt qiegħda tidħol għal xi forma ta' konsum ta' logħob għal skopijiet ovvjament ta' divertiment. Dana jammonta madwar 187,000 ruħ illi daħlu għal dat-tip ta' logħob fl-2017 u kważi daqstant ieħor kien hemm nies illi daħlu għal logħob illi ma jinvolvux infiq ta' flus u dana kien logħob li jsir mal-ħbieb fid-dar, barra mid-dar. Min lab għal flus nafaq madwar 11 euro fil-ġimgħa. U l-iktar li sar logħob kien fit-tip ta' dak it-tip ta' logħob li jkunu mal-lotterija nazzjonali. Ngħidu wkoll interessanti li min jilab għatta madwar nofsija fil-ġimgħa biex jagħmel dan allura hija wkoll parti mill-divertiment li normalment wieħed ikollu. Riżultat forsi importanti wkoll kien dak illi fost dawn in-nies li qegħdin jilagħbu logħob li jaqa' taħt il-kappa tal-Awtorità Maltija għall-gaming, madwar 1-2% irrapportaw illi sabu u qegħdin jesperjenzaw xi forma ta' problema minħabba dan l-attività, kemm forsi għax qed jonfqu b'mod illi ma jifilħux għalih, jew inkella forsi qed iqattaw wisħin, jew inkella qed itellifhom minn aspetti oħra ta' ħajjithom. Għalhekk importanti illi l-awtorità qiegħda tiffoka fuq numru ta' servizzi flimkien mar Responsible Gaming Foundation biex dawn l-individwi li jkollhom xi forum ta' problemi jiġu mejjuna joħorġu minn dit tip ta' sitwazzjoni. Għalhekk ukoll importanti illi min qiegħed jilgħab għal flus irid jidħol biss għall-logħob illi jkun regolat mill-awtorità għax hekk biss jaf illi ħajsib dik il-protezzjoni illi għal ħares qatt forsi jkollu bżonn biex joħroġ minn problemi li dan it-tip ta' attività tista' iddaħħlek fiha. Heathcliff, b'informazzjoni bħal di li toħroġ minn dan l-istħarriġ issa, l-action plan tal-awtorità xi tkun? Issa aħna, Karl, aħna li nagħmlu ovvjament flimkien ma' Responsible Gaming Foundation niltaqgħu naf illi kemm min-naħa tagħna bħala MGA kif ukoll flimkien ma' Responsible Gaming Foundation diġà ltaqgħu anke mal-NGOs, ma rridux ninsew li diġà jeżistu numru ta' NGOs li jgħinu min jgħid il-problema. Għandek il-Caritas, għandek il-Gaming Anonymous u xejn. Għandek ġifieri għandek numru ta' NGOs li diġà qegħdin jgħinu. Issa allura llum kombinazzjoni qed ngħid għalija fil-press conference ukoll li jekk inti jkollok rapport, ikollok l-istatistika bin-numri biss u toqgħod ħares lehom ma tfisser xejn. So jekk inti għandek in-numri u ma tagħmilx action plan u ma tagħmilx pjantazzjoni dettaljata ta' min ħajjagħmel xiex, allura hemmhekk ma ħanaslu imkien. Però hemmhekk ovvjament aħna dan ir-rapport issa huwa l-ownership tal-Responsible Gaming Foundation li ħadd qed tidraftja din l-action plan, aħna ovvjament ħankunu din naħdmu id fit magħhom, nofrulhom lajnuna fejn nistgħu u għandna relationship tajjeb ħafna magħhom biex imbagħad nkunu nistgħu jekk nħarsu għal meta jiġi r-rapport ta' wara li dan s'issa l-agreement li għandna li ħajbqa' jsir kull sentejn dan ir-rapport. Kien hemm min jgħid in-nies ma tagħmluhx aktar kmieni, però mbagħad jisek meta jkollok anke kien tara r-rapport ta' din is-sena ma' sentejn qabel. F'ċertu offerti ma jkollokx biżejjed trend, m'għandekx daqshekk varjazzjoni. Hekk għandek lodda xjentifika biex jgħinek fix-xogħol u x'hekk. Eżatt. Ekku, aħna bħala fondazzjoni attwalment x'qegħdin nagħmlu biex nittrattaw il-persuni li batu bil-vizzju. Għandna s-servizz tagħna tal-1777. Dan huwa free phone iddedikat solennement għal vizzju tal-logħob. Inħeġġeġ minn hawnhekk persuni li jħossu li qegħdin ibatu bil-vizzju, anke b'mod importanti persuni tal-madwar. Biex iċemplu jagħmlu kuntatt magħna għandna staff imħarreġ sena sħiħa fejn nisimgħu l-istejjer tagħkom u nippruvaw ngħinukom bl-aħjar mod li tigwidawhom anke kif qal tajjeb Heathcliff nirreferu għal aġenziji terzi importanti minn hawn li nkomplu naħdmu id fit biex ngħinu kemm jista' jkun dejjem aktar persuni li jbatu mill-vizzju. Nixtieq nagħmel referenza wkoll Karl għal formuli ta' esklużjoni land-based, persuna tista' teskludi li l-nifisha għal 6 xhur, sena jew perjodu indefinit, jekk persuna ħad eskludi li l-nifisha għal perjodu indefinit, importanti li tagħmel kuntatt magħna u iġġib ċertifikat mediku mingħand professjonista li fuq dan iċ-ċertifikat ikollu miktub li l-persuna qiegħda tbati mill-problema patoloġika. Xi patoloġija fil-fatt. Ekku, mela, fuq linja għaddi li Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri, selimlek, Segretarju Parlamentari.
Sellim lek Karl insemmlem ukoll Heathcliff u l-Kejn. Mela, issa l-regolatur għandu dan l-istudju fideħ, jider li wkoll jagħmel sens ukoll anke għall-istat, għaliex l-istat għandu kuxenza soċjali u għaldastant ħaġa bħal din hija importanti għaliex kif qedna qabel dan huwa għodda din hija għodda xjentifika li jgħin il-gvern biex intervjeni fejn jeħtieġ u xek. Da fil-fatt huwa t-tieni darba li tsir dal-istudju, kien sar sentejn ilu wkoll. U allura stat nibdew nibnu pattern sabiex naraw ukoll differenza minn dak l-istudju għal ta' warahom. Fatt wieħed il-gvern ikun jista' jaġix koll l-awtoritajiet neċessarji. Fil-fatt f'dan l-istudju kif kont qed insegwi kienet jingħad ukoll stajna naraw li il-konsum tal-lob lokalment jisu baqa' fl-istess livelli u anke meta tqabbel l-istess ċifri mill-lat ta' persentaġġ ma' ċifri Ewropew naraw li ninsabu fl-istess bażikament fl-istess parametri. Però minkejja ta' kollu aħna nirrikonoxxu li wara dawn in-numri hemm nies hemm familji li qegħdin ibatu minn ċertu problemi. U allura tajb intaw nirrikonoxxuhom ġifieri meta nitkellmu fuq l-aspett u l-importanza tal-aspett ekonomiku ta' din l-industrija, tajjeb li ngħidu li aħna bħal-gvern ma nifhmux hemm, ġeneraw l-aspett soċjali wkoll. U allura għalhekk l-iskop ta' Responsible Gaming Foundation f'dan is-sens sabiex issa taġixxu wkoll fuq dawk in-numri, ġifieri minkejja li forsi mhumiex numri kbar, xorta kemm nieqfa persuna waħda li tbagħti minn dan il-vizzju, ovvjament wieħed irid jara li jagħmel miżuri. Fil-fatt sena d-dieħla il-fondazzjoni tkun qed timplementa proġett ta' €1,000,000 fondi mill-European Social Fund, Take Action Program jismu, fejn hemmhekk ħankunu qegħdin naraw nitlu iktar fil-fond fuq dawk in-nies li għandhom il-problema, ġifieri sar identifikajna li hemm persentaġġ li għandhom il-problema. Allura issa rrid naraw li nkunu nafu iktar minn huma dawn in-nies u kif waslu għal dik il-problema. Ħalli mbagħad nagħmlu miżuri sabiex dawn in-nies l-ewwel ma jidħlux dik il-problema. Ġifieri jkollok preventive measures. Fil-fatt għalhekk għaddejna wkoll bi programm skejjel edukattivi ta' Malta kollha anke biex issir informazzjoni tqassam informazzjoni relatata ma' din l-industrija u l-periklu li jista' jkoll jekk inti tiġi xi ħaġa ta' vizzju. Però mbagħad ukoll anke l-livell ta' għajnuna diretta ġifieri anke l-istess sena l-oħra fil-fatt għaddejna liġi ġdida l-awtorità li ta' saħħa kbar l-istess awtorità biex tkun tista' intervjeni anke pereżempju fuq l-lob illegali. Eżempju llum ukoll waqt il-konferenza stampa kien. Cosa niġi għalija fil-fatt dik. Dan l-istudju sar, ovvjament fuq it-tendenzi tal-lob tal-Maltin. Issa ma naħsibx li se jitlu fil-dettalji jekk mhumiex labu lob illegali jew lob legali, però joħroġ il-fatt li waqt il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ikkontestazzjoni rigward il-kontenut dwar il-lob illegali u poġġejt tweet ftit tal-ħinilu fejn sostnejt propri fuq da. Karl, kif qed tgħid tajjeb inti meta persuna ikollha problema tal-biċċ tal-lob, dinha ma toqgħodx tgħidlek għax il-lob kien istilabu legali jew illegali, ġifieri ħafna drabi ovvjament meta jkun qed jagħmel xi ħaġa legali mhux ħajjed kien qed jagħmilha. Imma allura l-istudju ma jistax jagħmel studju fuq biex jagħmel riċerka ta' kemm għandhom problema dawk in-nies li qed jilgħab b'mod illegali, għax l-ewwel qed inti fejn ħassibhom daw in-nies li tmur fuq bdejdhom jekk xi tilab mod illegali. Dik diġà waħda li però meta inti kien il-ġurnalist ukoll mivanka mill-Air ta' Times of Malta li identifika din il-problema wkoll u qal li anke hu jaf xi 10 minn nies b'mod li qed joperaw lob illegali ġewwa l-Belt Valletta u jien immedjatament jiġifieri kif qalek ovvjament tlabt ir-regolatur sabiex jibgħat għall-Banka mill-Eri ħalli din l-informazzjoni li għandu jgħaddi għar-regolatur sabiex bekk nistgħu jaġixxu. Ġifieri naħseb jiena f'dan il-pajjiż ma nistgħux nieqfu kulħadd ifajjar bla doċċ u jtebba isem pajjiżna u jien xi ħaġa li jiddejjaqni. Ġifieri naħseb jiena llum wasal iż-żmien kull persuna li taqbad titfa' ċertu statements hekk bla doċċ tiġġor responsabilità tagħhom. U allura ma stajx naċċetta li inti jkollok persuna tfa' statement fuq il-ġurisdizzjoni Maltija u mbagħad ma tosniex u għalhekk sabiex jekk għandu l-informazzjoni isostnienek l-informazzjoni jgħaddiha ħatiwazzjoni. Grazie ħafna Silvio Xkembri, segretarju parlamentari, inauguralk il-komplement tal-festit tajba lilek u l-familja tiegħek. Lilek u kulħadd. Grazie meġdid. Mela biex ikkonkludu Heathcliff, kif ħona titkellmu anke ma' segretarju parlamentari, dan il-lob min jilab ma jomx differenza bejn x'inhu legali u x'inhu legali. Però issa l-awtorità għandha din l-odda xjentifika. Il-pass li jmiss issa ovvjament jidher li għandkom sena importanti ħafna biex komplu saħħu ir-reputazzjoni tal-ġurisdizzjoni Maltija għaliex mhijiex biss kwistjoni ta'
licenzi motija lill kumpaniji tal-gaming li operaw f'Malta, però wkoll għandkom responsabilità li tindukraw ukoll l-soċjetà komuni. Iva Karl, aħna importanti ġas kemm naċċenna forsi fuq il-punt li tkellimt mal-Segretarju Parlamentari, aħna ovvjament meta nagħmlu r-riċerka u nsaqsu dan l-ebda persuna ma tajlek isma' jiena qed nilab b'mod illegali. Ġenerali, tweġiba ġenerali, nilab jew ma nilabx. Għax inti jekk tagħmilha tkun qed tinkrimina ruħek għax inti mhux suppost tilab x'imkien illegali. Fuq ix-xogħol tal-awtorità kif qal ukoll is-Segretarju Parlamentari, dis-sena kienet importanti għalina x'daħlet fis-seħħ liġi ġdida. Għandna numru ta' poteri addizzjonali u dan numru ta' poteri daħħalnihom biex inkunu nistgħu dejjem nipproteġu r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Għandna aktar ngħidu bil-Malti snin bħala regolatur biex inkunu nistgħu nieħdu azzjoni u biħsiebna nkomplu naħdmu bil-ħidma tagħna biex niżguraw li dan isir. Issa, kejn fl-ħanet is-sena matul is-sena ġdida se tagħmlu iktar enfasi fuq kampanja ta' għarfien? Aħna kif qallu Nervil Kembri ħanieħdu responsabilta tal-proġett Take Action, dan huwa 1 million ESF funded. Se nkun qegħdin naħdmu fuq stħarriġ nazzjonali fejn se nkun qegħdin niffokaw fuq il-vizzju tal-lob, kif ukoll se niffokaw ukoll fuq taħriġ. Taħriġ li setturi varji tas-soċjetà, anke fis-settur privat, non governattiv, u organizzazzjonijiet differenti, psikoterapisti, psikologi, eccetera, eccetera, biex nedukawhom u inkomplu naħdmu favur dawk li qegħdin ibatu mill-pjaga tal-vizzju tal-lob. Mela, kien sajt mill-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli kif ukoll Hitli Farrugia li huwa kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija dwar il-gaming, grazzi ħafna tal-li kontu magħna, nagwalkom ukoll il-festi tajba li l-impjegati kollha tagħkom. Mela, minn ftit ieħor se nmorru għal momenti ta' pubbliċità kif lura se nitkellmu dwar ix-xewqat ta' tfal għax għad hemm rigali.